Guys! Yeah! Ara xanna! Zajan! ċana ħabibti għaj, all right? Taħt il-morsa. Taħt il-morsa. Nafx ħatajdu. Rasek xej. Jina nistaw nejdu li aħna kenna l-Denise Dalton għal-Black u... Fucking mandek xans, brother. Ejjejt, ejjen ejjejt. Mandek xans, brother. Tal-iskantament xinu ġeja, ġdana għanta tiġi wara, ġviri aħna li biex edinaw miegħek ma mornix id-dar ġifieri u qolajna x-xeba ta' Kristu minnaw. Jibba riċebur id-dar. Heavy. Jibba riċebur id-dar. Vera heavy mawx. Torqod barra, Kważi. Sponsors mal-ewwel ħalli ma rinsew x'mena xi għandna vizzju. Ġara bro. Klep. Mela. Ta' Denise ma minnix klep. Bidu. Ħanamrek. Ready guys? Kan għamlu klep zom just in case jinħeġa sound. Mela, sponsors nirringrazzjaw il-Sotto Zero li reġejet maħna l-lum naqra goodies għal-Sajan u koll l-A2Z Electronics li jihdu xsibna bit-tech u bl-air conditioning u koll il-vibe li hostjawna ta' kull poddata li namlu u kif u koll l-Olympus Music li jihdu xsib il-sound għanna Rodecaster Pro 2, il-Rode Stands, il-Shure Microphones, il-sound kollu li t-sinsema uħireċ minna u għek video. Semmi. Matt_photography għadiju għaw jihdu ritratti ħalli aħna kun meta ħanibdaw program ħanibdaw bil-ritratti tijaw. Fantastic. Dana kollox jihdu ritratti ħlif? Porno. Eżat. Assumi jek kollu bizzejed flus. 100% ċur li kieku. Kollox. Kellek ċans t-film ja porno, bro. Jax kieku tajni ċans il-Denise. Denise konna naddu sija żmien ta' veru. Konna nifilmjaw. Sajan bħana, l-lum, Sajan għamilna naqra li dabtajba bil-affarijiet li ħriġna. Rameoni u biex. Xinu ma? Rameoni u biex ġiviri. Ramew. Tradeoni. Tradew kej, nemda xej ta' teħe, tradiment. Dik il-ħbiberija. Li tafda. Eżat, li jaxxuk f'sormok, figuratively speaking, biex għal-manna nkunu ċari għax l-ammont affarijiet li għalet Denise li jena p***awrida, whatever, guys, derogatory. Timestamp. Very true, ma tistax. Daqsek, irridu nibblip jaw kollu. Pero, inti, kullħat jaf li, aħna meta bdejna konna u koll rajna għastja il-podcast tijak. Għandek il-Sajan Kassar podcast u fejt titkelmu ħafna fuq affarijiet supernaturali, etc. Minti by trade, furnar. Issa, trabbi jitbojo toħra, missejt? Min ma bis. Jien. I'm completely honest, aħna jien pejjibt biss, ġifiri, jazin. Ħat Codeine. Codeine xinu, men? Codeine. Painkillers. Biex ġifiri. Mux minnhom ukoll. Ejja, ma Fittex fuq jismu. Ejja, ma stanna naqra. Zom naqra, jek ħattu għal-medication, ma jfissirx. Xorta ħattu, ma tixja. Għal-wheat palissa medication easy Malta, medication, u kollox kullħat bil-medication. It's very easy to get. Maħlenna nużaw għal-medication. Għaddek laqapud. Jina niftakar il-darba li morna Amsterdam niftakar. Għax aħna konna, let's face, aħna Malta kienet vera, il-ħaxixa li għaw Malta hija frivola dejdek l-sib barra. Is-sib ġil is-sib tajba. Jina, I'm not frequent, ġifiri, casual wahda l-emmulaw, vera rari. Infatti jena ġili anka b'nifsna mill-lejl nitbellaħ. Ġifiri. Issa s-sib fulon. Ma nafx, men, minix. Imma niftakar meta tlajt Amsterdam, niftakar, konna morna il-famus Bulldog, u da siħbi għalli, siħbi kien ġili kien tal-Amsterdam, għalli jissa għalli ħalli fidi. U jena, t-wijorajt nħalli fidu. U xin wasalna mal-bar, ta' fej tixtri ġifir il-joints lesti. Mal-ewwel kellem lili tal-bar u jien nħsat ċħana marħalli fidej siħbija. Għetlu, what do you have? Għalli, no, I ask you the questions, għalli, għabat jaħtafni, għamel. Għalli, do you smoke? Għetlu, jien fimtu għas-sigaretti, għetlu I smoke. U tani, mel, naħseb liktar wieħed fucking heavy
li kellhom. U għamilt lejn, niħħellu senejti, għamen, li ħanitilfu tal-linja l-ura għal-hotel, li d-dejjaqtilhom zobbom il-sabi. Paranoid. U sieħbi mal-li pejjeb minn dak li tali li niftakru letteralment juħroġ f'nofs ta' triq u jisfida l-karozzi ġejjin leħ. Ek jajat maħħom. Joqodilhom hekk lest biex jaqla daqqa ta' karozza. Ma m'għandix idea, bro, dik kienu orange jew ħodor il-kulur tagħhom, ma nafx. Mushrooms. Le, joint normali, bro. Mushroom saħseb li inti l-karozza. Għad tisfidom motiħor. Le, jien għatma bis-sejt xej, honestly qed ngħidlek, għatma bis-sejt xej, I'm not saying it to għatma bis-sejt xej li weed ġifieri. Le, ħaxixa. Li kulħadd, let's face it, ejja kamon. Kulħadd ħa xi ħaġa jew xi darba oħra. Hekk qed nassumi jiena l-istess però għatma bis-sejt xej li fil-ħaxixa. Darba għandi storja ta' Amsterdam ukoll l-istess. Kon edem, u dan kulħadd jaf Peba xiġa jiġu kil-manċis, tibda jkollok ħafna ġuħu tal-bliħ. U konna għedin hemm, u konna l-ewwel darba li morna konna għadna sar, boloħ ignoranti, ġifiri. U kien hemm siħbi kien jagħti l-men ħażini għad ħammut għandi bżonn nikol xi ħaġa, tlissa mor nieklu u mimuru jixtri cake minn għandhom stess. U kienet space cake, kienet bibleju taħak jufaga, dak xi xtrajt, dak ħajġibek ħażin mejjed. Ġabu iktar ħalu. Eżatt, ġabu ħażin ma setax jimxi saddar ġifieri, u għandna smajna storja tiegħek tal-space cake. Li ma waħda. Tista' tgħidhomna kollha jekk trid. Ebba tal-space cake tajba kienet meta għamilt space cake. Tfajt 20 gramma ma kilo nofs. Le, as kilo nofs, xi kilo u 200 kien xi ħaġa. Tqiq. Mhux kilo Le, 20 gramma għaddab timma u ġeħevi għall-ostja. U jien bat kwart minnu hekk kiltu. U marta l-podcast. Kelli podcast ma' Fabio Ġus. U ximpoġġejt bil-qiegħda mbagħad hekk kik jabbum. U ġejt ħara marra minn waħda. Waqasna x'beda jiġri men. Mbagħad it-tfajla ħadet biċċa żgħira. Mhux ma salvu kien għax aħna nafu għad Le, ta' salvu oħra. Le, ta' salvu oħra, le ħalli sorry skużani waqgħet. Ta' salvu oħra. U t-tfajla ħadet biċċa daqshekk ħadet. Ma ħaditx iktar. Raqdet. Baqgħet riqda knockout. Jiena wkoll lejn niftakar ġifieri meta morna Amsterdam u mbagħad ġieli laqda kellna l-Heineken Experience u ma kontx naf x'inhu jiġri u dal-ostja Heineken Experience kellhom biċċa men nitellawk fuq isa 5D. U joqgħod jiċċaqlak bik is-siġġu jien ħanaqla u ma naqlax men kollox igurbija. Ostja le kont ħażin, it was a bad experience, unfortunately ġifieri. Ma kont tafx għal xi Assolutament le. Le. Oh le, kienet heavy men, li tani kienet fucking heavy. Iġviri da, jiena xinqalli do you smoke, jinsibtu għet jgħid sigaretti, ma ġitnix f'moħħi dak li. Compared to Malta tak tammek heavy ju. Ija, ma da ħaseb li jiena xi frequent. Ma da jgħid 20 sen ilu fej. 20 sen ilu. Oh le, ftit qabel iż-żewġt. All right. 7-6 years ago, something like that. Eżatt, dak iż-żmien kien hemm affarijiet. M'għandix idea. Taf l-Amerika hemm trend għaddejja bħalissa fuq edibles. Minni edibles dejmin jiġifieri daw żin hemm jisom gummies le jisu ħaribo bit-THC ġewwa. M'għandix idea x'inhu I mean l-istess effett ta' space cakes u dawn l-affarijiet. Skol kemm tieħu. Jiena kon niftakar pakkett Skittles sieħ indaħlu ġoħal. Believe it. U kon għamel ballu mnek, xfiri jek id-daħal pakket si edibles naħseb jena tiġi ġara. Għana, kunu xie tipo għaj. Madonna. Ma da rapping biss. Dak u le rapping da. Ma dak vera għamil. Ma bħalom ikun. L-istess tip. Ma da Skittles normali. Da Skittles. Ma miex. Normali. Zomra, daw vera bil-kannabis. Għala ċemballa kannabis kullimkien. Kullimkien mill-li. L-ostja. Ma deħa xiexek rapping, xiex zomma. The rapping, eżat, fimtek. Ma dak actually. Zomra, bro, ma naħsibx li nistaw iġibu għaddu għal-affarijiet. Ma tista, dana għandu problema b'daru? Dak medical, mux għet ipejja paw? I don't think we can.
Nafu nġu trabil enormi, Ġif trabil tax-tal. Jien rembilt waqt podcast. Rembilt waqt il-podcast tijak? Ejja, ma. Vera, ek? U t-tellajtu, ek, no problem. U ħat ma għal xej? Mux inxandru minn Malta. Mux ix? Mux inxandru minn Malta. Eżat, mux inxandru minn Malta, teknikli, so jistaw jistgħamlu lu xej. Vera. Babala. Imma le, you can, Malta ksaret sirna very acceptable għal-weed. You can literally go to a pharmacy, the doctor can prescribe it, you need it, ma min għandu bżonna, Min jafni, jena, sigaret qasim pejpu. Jena ma pejjeb xej, jien waqaf kollox. ħarġet għastjesset Ta' xiex, ta' weed. Le, vera, għet riski għaw l-għalla. Ejja. Le, ma insomma, whatever. Hemm xi storja. Għawek ma ktibt Story of Mushrooms. Minni min ixċer, dak għaluna xi storja tiegħu. Jina niftakar darba. Story of Mushrooms JD. Darba niftakar illi u di, I mean, qed nitkellmu. You're okay with this, so Madonna, are you okay with this? Xostja bezzani. Xie? Second toast ta' xiex. About what we're discussing, Ġesu Kristu ta' mill-ħazin għalla. Le, the discussion is fine. Dik li ħareċ il-drogi, forsi neħu għal-barra. Dik forsi dik il-limit għal-issa tajt. Ħalli għal-Patreoni. Le, ma nħalli xej xorta. Għalla, jek xifna xaħati għadabna l-ħabs. Imma darba jena niftakar kelli wieħed li kien ipejjeb ħafna kien ħabib tiegħi u niftakar konna morru għandox kien jagħmel fucking wicked cup of coffee da minn ostja. Konna ġilin pejpu naqra għandu hekk u jagħmlilna fucking bella kafe ostja dak il-ħin ma nafx hekk għax ikun enhanced minħabba l-fucking weed. Imma kienet fucking tintijem tajba dil-bella kafe. U darba insomma sirtna fil-li joqgħod fl-akwati ta' fejn kont naħdem u għetlu għaw xanna sieb insomma minni ma naraka bes qabżisaw għal inti għaw taħdem u għetlu għaw mort sandu. U għamil li dil-bella kafe, insomma, intemet normali għalek kettilkom dakinar, imma fuq il-mejda naralu, isu kienu plastik sektwal, nixfin. U għetlu daw xinu, ma u missejtom, tmisli ġeħal, u da għalli, il daw mushrooms. Għalli għomek, un bat imur il-busket, bil-lejdi vera, sir ġiri. Ma nafx ta' Malta mu mux tajbin. Ma nafx jgħamil, da jgħamil għomu, ma per, intlax għedin ta' Malta valenuzi. Ġifiri. Le, da ġifiri jgħamil għomu, bat imur il-busket. Ġifiri minn barra. Nassumi, jienet nejdek imur il-busket, jieħu juqot emmek jħellu senejti. Juħodom, mxek. Juħu baz. Juħodom senejti, ma nafx, jena, per eżempju, ma narax kbiru fuqom. Tuħna għazahira. Jien ma nafx, ma nifimx. Mux ħagġa li naħodha regolari, taħla rba f'mit qamar, imma. Mirko jinduna meta naħodha. Nafu issa. Jena my storja kien hemm wieħed darba kien jgħat it-tripjat ħaxa ħaġa nsejtikux actually mushrooms jew l-LSD daħal id-dar u fuq is-sodda tiegħu kellu kurċifis ta' Ġesu. U bada jara l-Ġesu niżel għalih, għala jdejh minn Malta. U niżel biex jitih xeba u qabbat jajjat. ċejn Ġesu id-din xeba! U għek ġifiri in a pure state of panic and fear. That deep the hallucinogens can get. Jina għat ma provajt, dik naħseb minn kollox l-unika ħaġa li dejjem kelli kurzita niprova l-hallucinogens, għat ma dejjem kurjus nara dak il-thought process, mux thought process, ta' affarijiet li tara li mux edin hemm. It's mind-boggling. T-toqgħod nara attent immax. Taf tiġi fix-xitt, taf tara affarijiet, tagħmel affarijiet żejda. Toqgħod attent x'tieħu l-affarijiet sintetiċi kollha ħżiena. Yeah, that's not good at all. Id-drogi kollha ħżiena, nibdew minn hemmhekk. Imma jkun hemm minnhom li jkunu mild mhux ħajweġġew. Eżatt. L-għari jekk pereżempju l-coke impossibbli teħles minnu. Problematika u l-orajna mux tajba. Daħma kolla very fucking addictive. Jina il-ħaxix, eżempju, tpejjeb regolari. Ma diġi xej, eżatt, as such. Le, I mean, u għam studji dwar għati, I mean, mux għattajt l-oxxati, għaxaw Malta għadin bil-mentalità ostja, nana għalura on the drug culture, fl-opinjoni tijaj. Għaxaw dir ħafna ħaġa li jekk inti tibda mill-ħaxixa,
tispiċċa fuq droga. It's a precursor. Isma' jien naħseb li kulħadd differenti. Samu. Le, għazom naqrej ma naġlux, jien naħseb li mhux kulħadd l-istess. Jiena pereżempju ma ffettwatni xek li ma jisma' qatt ma kont impejjeb xi 20 euro kuljum, da jew xi ħaġa, imma qatt ma rrid nipprova affarijiet oħra, qatt ma interessawni affarijiet oħra. I just have some weed very, very casually, very, very rarely. U għatma, imma naħseb hemm min li jistra bija jibda u jispiċċa f'affarijiet oħra. Imma before, imma ma jfissirx li jekk bdejt bija ħadd tispiċċa. Le, laqas xejn. Pejjeb joint, ħdejxa tipejjeb il-crack. Jisek sprejjajt il-pif-paf. X'ġifieri? X'ġifieri żgħajjar. Darba qed timpejjeb joint u ġwieħed ħdejja, pejjeb il-crack. U kif qabbadt il-joint. L-ewwel għamelek, mbagħad kif ħadd in-nifs, ġifieri nifs qawwi, rajtu hekk jimxi blurek, xuf daħġa karozza. Letteralment. Mbagħad wara bda jgħidli jġibu ħażin. U mhux wieħed biss, ġifieri. Imma because he smokes crack, għax jien pereżempju naf storja darba kien hemm ħabib tiegħi. U da kellu sieħbu jpejb u da qatt ma ħmiss xejn, qatt ma ħa xejn da. U sieħbu, insomma, għaddal sieħbu biex imorru Paċeville u tela fil-karozza u da għallu jimporta, għallu impejjeb joint, insomma, da. Sorry, anzi, ma kienx jaf, għallu jimporta impejjeb da għabba cigaret normali. U da, impejjeb, insomma, fil-karozza mija waqt li telajn lej Paċeville u dal-ostja il-passive smoking ħadu. Għax ovvjament għatma bis xej ġi lightweight għal-alla. U għabel, mirra ħal-ġdid, għax kienu miwitilaj, meta waslu ħal-ġdid, sapaċi fil-jgħidlu kemm ħażina droga u għandu jieqaf u għax bat sar jaf li kienet għallu di raħa different għallu ħallu dak joint li pejjeb u jgħidlu kemm ħażina sapaċi kemm da waslu Paċeville. Dajek fil-karozza. Qabad ħareġ mill-karozza, l-ieħor għadu għaddej speedjat u tittieqaf u isma' minni jieqaf u bada mixi lejn tal-linja. Dak għallu fejn se għal-ħammar id-dar menna x'ossew qatna ħażin. Ta' fuq ta' qabel ta' drogi, inti mintix ħatmur heavy għax bdejt. Number one, il-weed hija l-iktar ħaġa faċli, l-iktar ħaġa cheap, l-iktar ħaġa accessible, ma tagħmilx ħsara, ġifieri in numbers iċ-chances li ħatibda mill-weed hija ikbar ovvjament għax it's easier, it's more accessible, it's Imma I do believe li il-moħħ once li provide xi ħaġa jgħidlek allura I want to go for something bigger. Imma daka proset, hemmhekk inti tal-moħħ, daka skont il-personality jekk hux addictive jew le. Imma that can mean with anything. Dan jaf imiss pereżempju jafas alcohol, slots, sigaretti, għallanki gideb addiction, għaw minn fucking compulsive liar u jikdeb il-ħin kollu, you get a kick and an energy from addiction. Inti l-addiction skont tu, jekk inti addictive personality, bil-wid ħatibda ħaterdaw. Ħatibda sejjer, jekk ma tax tgħid le, jekk taf tgħid le, ħatgħid le, ma jfissirx li ju ħajjaħxilek ħajtek. Għamil 3 snin wieqaf, jiġifieri, kont immur nagħti l-PB set hawnhekk. U tipo dawk 3 snin men ma li ma pejjeb xaxix vera kont hekk jisni bla bażu. Tipo titla fil-muża f'kollox. Imma ismani, we have to say li ovvjament meta tkun heavy, mbagħad ovvjament there is the withdrawal symptoms. Ne, ma pereżempju l-ewwel ktib li qrajt jiena wara li pejjeb joint hekk bad ktib kien stessirt intellettwali. L-imbit ta' kuljum. Għax jiena qasna dik ħassu kodba xejn ma ħunna dik ġifieri biex nara film hekk. Sirt intellettwali ostja. Mhux intellettwali. Bil-weed sirt intellettwali. Mhux xorta l-moħħi daqs walnut fih. Walnut. Jibsaw, fajta l-walnut taħta jew le? Kważi. Kważi, għedha hemm. Le, bdil ħaġa ta' Malta li jem tabu, għas nistaw nitkellmu dwar id-drogi u hekk, openly it's ridiculous. Għaxdan ġast diskussjoni normali, man. Il-mushrooms u għol, jem studji li jgħin fl-Alzheimer u hekk daw s-psilocybin, ġviri. Aha, l-Alzheimer,
Dan kien hemm ħafna minn daw il-bands famużi, dan kulħadd titripjat malla kiteb nofs l-album ta' żmienna tas-60s u hekk, kulħadd imħassar għall-alla tiegħu ikun qiegħed anke daw l-ancient shamans u daw l-affarijiet dawn ukoll. It was normal, it's natural, it's a product of x'ismu għalhekk kif qal is-Sajan is-synthetic u għall-ħażina. Issa għalhekk meta konna din nitkellmu dwar l-affarijiet tad-dinja. Ħanaqta' fuq il-podcast tiegħek issa, ħanaqsmu naqax, il-podcast tiegħek tmissu ħafna ma' affarijiet mhux ta' dinja. Jiġifieri inti daw l-ostjaljeni u hekk. Pejpu, taħseb li pejpu. Pejpu l-alla taħseb. Ma għandix fakir. Temmen li jeżistu hekk u whatever. Temmen li hemm xi ħaġa u min rajt xi ħaġa stramma, mhux darba. Imma xkont ħaramejjed. Sajan. 10 snin. Mela, 10 snin. Mela inti ma tafx. This is an intervention. Aħna ġibni għawek biex tirrealizza li int l-affarijiet li qed tara minħabba you fucking hallucinate. Possibbli qatt ma ħalilek di. Jista' jkun. Mela fucking waqqaf il-liba podcast ta' ġettali riżorsi. Ciao għalikom, thank you very much. Ek għalunna. M'għandix dubju. Imma I mean, isma' UFOs jesistu, so obviously. It has to be, it has to be. Unidentified flying object, mhux obviously. Għal-ovja li jesistu, the question is, if aliens exist, mux UFOs, UFO. Yes. Jekk inti tara ġaġa ma that's a UFO. When you identify it, it becomes a flying object. When it lands, it becomes an object. There you go, debunked, ostja. In a fucking second. Jien, per eżempju, issa tjoħorġu li jem sabu xibbadi, ġorġu l-ostjaw. X'sabu? L-alieni. Min ħariġa? Tal-Mexico. Daw kosti. Vera ma temmeniex dik, per eżempju, dik ħassu l-alla. That was bullshit, no? The bank li fake malla. Jisom daw li għamlu tal-karb ta' pesta u Malta. Ma jien ma nistax nifhem kif aħna nibatu probes barra minn din id-dinja. Daw ħajġu bl-spaceship huma, jibatu xi drone xi ħaġa. Mux ħajġu huma. Mux ġejdu hello, eżat. Oh, guys, all right, yo. Just kem ġejna naraw x'il-last jett għamlu għawek. Jien naħseb li kieku jiġu drones, mux ma jiġux huma. Ma liex ġalek taħsebek, mux fantazija di. Fantazija, jekk jeżistu l-UFOs, mux ħajġu l-alien. Għaliex le. ħajja riskjaw jiġu huma. Għaliex? Għax intu għom xabbat għall-ammunition. Kulħadd jispara. Għamel żmien kien hemm video, il-Mali niżlu xi qishom orbs kbar. U daw qabdu jwadbu l-ġebel menni. Qabdu jwadbu bil-ġebel. Issa madu xejn għadha minna uffiċċju jaraw Mirko. Tal-Mali, ma tkomx madu xider. Istja. Mirko minn ma jafx minn jgħinu fuq minn juhu l-paċenzja. U paċenzja jieħu bieħ, bros. Għax issa ġijanna affarijiet fuq Mirko kien wieħed mill-li provdinna affarijiet oxxeni fuq. U intkom fuq il-podcast ta' parti l-aliens u hekk hemm supernatural ukoll. Paranormal, il-ħirsa li inti l-affarijiet. Nistgħu ngħidu għadi, int ma dikx temmen fil-ħirsa. Le. Ma dikx temmen fil-ħirsa. Mhux kont nemmen, jiena ġast kont ngħid hemm xi ħaġa. Plausible, Fimt? Ma tipo tal-haunting jew. Men hemm bdiet. Għax Sajan inti mhux l-ewwel darba ma mort Ghost Hunt. L-ewwel darba kien. Kien l-ewwel darba ġara. tal-aħħar. La mar Ghost Hunt, jien darba niftakar vibe kellna Halloween show. U ġibna lil Sajan u sħabu, ġabta kemm dak tal-ostelek xi darba li l-Antwan. Il-Antwan. Tu maċ dak ir-raġel. U insomma bda organizza tal-Ghost Hunt u hekk u mar. Sajan, l-ewwel Ghost Hunt li mar u mar magħhom. U kif kienet l-istorja? Kont għadek temmen jew kont għadek tgħid jista' jkun? Mela dħalt jien u ma pejjibx. Ma pejjibx. U insomma dħalt. U kif tħalt? Tiżob ma nistax impejjabaw. La ma. Kont ġaqbat nitlef il-muża. Ma kienx dar abbandonata, Le, ma kienx dar abbandonata. Insomma. U dawk daħlu hemm medium dit tagħmel il-performance tagħha. Il-performance. Insomma, jiena qabżitli.
خرجت البيتك حتخنبي بسيجارة نورمالي قبض بسيجارة نورمالي وسجاميتك مع الهايت شخط فلاش يا من فوق من وحسن من بالخرام الحارس كمل له باستيا هدأسك جوست هزك سناسك باستيا ايوه اسمها بريت ذاك كل مرة أهرى الباز مور فورسي يدل الفينومينو ġifiri inti mort mux intervention, xilla. Ghost hunt, Ghost hunt. Ma dan ġara, mortu post, mortu dar. U dan xkien xi two bedroom apartment, relax. Palazz kbir daqs l-ostja. Palazz kbir daqs l-ostja. Abitat. Abitat. U dil-medium kienet tejxem? Le, nġibna l-medium, għemmek. Intom ġibtu l-medium. U din l-medium x'tagħmel, x'inhu xogħla? Dal-medium ma nistax. Għax il-medium l-laħam biss joġobni medium. Dal-medium ma nistax. Ma nafx, questionable. Questionable, men jinnafni s-li morru għandhom daw il-mediums u jħalsu balla liri. Xuli, ek. Ma għanna mediums ma taw. Bloody serious, man. Darba qabdu l-wieħed batuħ. Beda jurih ritrat fake l-medium mamul blejaj. U bada jgħidlu iwa dal-persuna li għetturini jgħet warajk u għet jgħidlek biex tbiddel ħajtek u għet jgħidlek u da kollu fejk. Bada jgħidlu din naħseb it-sija tijak. Bada jprova jaqta da u l-ħor bada jaqbel mija u di kienet fucking ritrat fake, ġviri. Darba kienu ġabu jgħed fuq xarabank. Fuq xarabank kienet. Tiftakrux kien għalli jara li ħirsa waqt li kunet jaxxiju. Vera, minn kien da, ma nafx il-sejt imma. Imma there are stories, I mean, dawta. Ostja l-marax superpower għanda. Babala, men. Toħroġ l-dimoni kolla. Fucking. Min jaf xox għanda, ostja. Biex joħraġ id-demoni, mux ma kienx tinħaselu jew xi ħaġa. Kien joqgħod jħallusinate jab l-irwejjaħ li ħirġi minn mal-faldi. Però kien hemm waħda ġabitni naħseb hekk. Imma assolutament xorta ngħid, ma nafx, questionable. Jiena darba niftakar xara, this true story, true honest to God story, bla ngħid konti qed ansieħbi konna għadna żgħar, tħallna John Neighbor House tiegħu kienet vera fucking creepy, kienet vera awkward. Dak it-tip abandoned, ħmieġ, gazzetti, alla l-ski kienu l-friket fuq is-sodda. I'm really not fucking joking. Inżilna u smajna ħoss ta' xi ħaġa tinkiser. Etna l-liba ma' doffija u xi ħaġa ħesit lajna fuq niġru u jiena ċert 100% ċert li rajt television imkisser bl-static għadu għaddej. Ġifiri, il-partijiet ta' television li kienu bil-ħġieċ u bil-ħġieċ mal-art, rajt static fuq il-television u fuq il-ħġieċ mal-art. ċert 100%, kieku kellin rap il-flus, ċert li dik li rajt dak l-affarijiet, pero in hindsight issa nejt li jiena konti fel-żgħir, kont impressionable u inventajta dik il-liba storja, għax l-ammont ta' biża li bżajt. Tal-iskantament u the mind is the very powerful thing u ċert li I conjured up that static in my own fucking mind, 100%. Darba mort ġoħal, amen. Ġoħal li immorru biex narawek nabdu xie u fuqek fid-dlam. U kont miexi jekku kon ma kienem mid-daw tal-qamar. U rajt xi ħaġa sew dek, men. Qalbi waqfet mhux billi bad ngħidlek, għajni kemm tittaqbeż bil-qata. Ma nafx iż-żobb kien, ma bil-qata menni ħsat. U mill-żmienkom nibda ngħid nquestion għax iż-żobb. Batet li waħda men. Għattu staħħa. Fuq iż-żewġ saqajn, qed tilliba kif taħsebha qed żjien jimxu fuq iż-żewġ saqajn. Ej, Jowsek, vera, jimxu blura ġieli wkoll. Blura bħal Michael Jackson, fucking moonwalk bil-qata. Ġifieri jiena most likely rajt dal-ostja għattos mennu. Bidla mu osti, ħsibtu xi ħaġa. Your mind fucking plays tricks, man. Meta konna żgħar aħna kien hemm żmien, meta kien ħareġ M&M. Meta kien ħareġ M&M 2000 and meta kien 3, meta kien ħarġ M&M show, iċċekkja l-spoon, meta kien nipprova niftakar naqra. Kemm kelli żmien, naħseb xi 2000 kien ħarġ M&M show tal-Purti tal-Ħamra biex niftehmu. Tu without me wek għandu kun dak. There is Slim Shady wek. U niftakar 2002. U niftakar kemm kelli kalkula ħieli bek sandi 35 illum. U dak iż-żmien kellna ħabib tagħna aħna. Kien wek kalkula ħieli. Ġurnata naħdem hemm li basom nagħmel il-mezz ostja. 35 mile inti kien tifakilek inti jekk tagħmel accounts. Inti meta twilit, 80 meta? 88.
88, 2002 kien, il-liba kienet iġġelni nidaj. 24 kellek. U dak iż-żmien kien hemm ħabib tiegħi minn Bormla, nixtieq nkun naf x'sar minnu, ostja nsejt ismu x'aħna konna nedulu l-M&M. Dak kien letteralment jisboq xar u jilbes M&M u kollox M&M anka jitkellem jitkellem hekk bħal M&M u darba niftakar morna fil-Emdar jedula d-dar tat-tabib ta' Sniema. Ma nafx hekk qatt smajt biha. Smajt biha. Di għandha bitħ enormi minn da palazz kbir. 14 kellek, skużani, jekk 88. 14 kell għallu kemm kont għad niżgħir. U niftakar insomma, forsi jista' jkun mhux 2002, forsi ftit wara. U insomma tħallna ġod id-dar. U qed induru hekk ma rajna xejn insomma. U tħallna u nsibu da sink bil-ħmieġ. U da sink bil-ħmieġ kellu xi isem miktub fuq u nsejġ kien mejn ngħidu pereżempju jinnafa l-Kassajan kien hemm miktub. Oħbo isimgħu ostja u bdejna hekk da. U ma rajna xejn mill-qbija u bdejna kien hemm kasett u qolulna toħorġu xejn minn hawn għax qollha tkun fucking haunted u dal-affarijiet u insomma ġast rajna daw il-każettijiet mal-art u kartolini, però minn id-dar vera ishom telqu blaġ l-annies, għax ħallew kollox hemm bottijiet tal-kini antiki men, u ħadd ma missom istinti meta għandek fl-ixkun tal-kini antik. They are fucking collectibles. Yes. Ma missew ħadd, ġifieri there is something weird about it, imma aħna u ħirġin niftakar konna qed naraw bit-torċ tal-mobile. U dal-osti M&M għamel waħdek u radel qal. U da qabża daqsek, men. U biex għalinna li raħares, il-ostja, men! Right, Harris, man, ostja! Mat jirrepja! U dik ovvjament. Dana, daħqa ta' Kristu. Dana mux dakket fuq TikTok, Mr. Rhymes, u. Do you cock in the morning? Mux dakka nista' jkun. Malti, Malti, jikolli jirrepja tal-M&M. Le, he's not. Must be killed. Le, ma naħsibx. Illum il-ġurnata da ġivi għandu daqsi jek mux ikbar minni, ġivi ma naħsibx il-li ju. Yes, fux iċkon. Inti konti għed barra, tmur ħafna barra, tara l-affariet għal xisib, whatever. Darba jentkom għamiltu live stream barra, il-ħagġarqin. Sewa, din għani ek għalluna, għamiltu live stream ħagġarqin, u inti mort, xkienem, xrata xe kelb. Dak morna jem fuq il-post insomma. Mort għamil live stream tijak, tal-podcast tijak. Morna għamlu live stream, muġi Mirko tfajla tijaw, u ġaw bil-kelba, bil-nina. Xkelba hi? Tal-Fox Terrier mħalta. Fox Terrier zaħira ġiviri, ok. U kien mitfajla tijaw, u ġikit, ħabib tijaj, bida joqt jiprofa l-frosta, insomma. Frosta xie. Frosta, bira. Kien hemm miftuħu. Kienet jira bir-bir. Minn da, alright, ok. U di l-kelba rajta sejra, tibżaq. U fħim minnom għabdet tajet it-tfajla ta' Mirko, ħarbet tiġri dil-ostja kelba. U insomma, morna naqbdu, badnija. Unbat, il-kelba bdiet tibża ma rridix tiġi, insomma. Batta, u għarfajta jħinek. U ħana u miexin it-tfajla ta' Mirko, għalt l-ostja xriħa taħra. Tala ħiju ostja, ta' jgħu l-fistel ħara ġimkien jien. Insomma, unbat nizzilt il-kelba u dan u hekk. U paġġib bil-qed biex ndawar suffarel. Burtal. Zumbret. U kif taħtu daħħalt idejek? Fiex. Fil-ħara. Fej daħħalt idejk? Ġol għal-pouch. Ġol Member. Ratlek ġol Member. Għaddit il-ħar jaddit minn ġol pouchek. Eżat, men fuq il-mobile ek. U xħarja kienet? Kif kienet il-konsistenza? Naqa likwida. Bil-bizza, dak ħarsin l-istokku bil-frosta. Xorta pejjibta. U inti għandek il-kelba toqt boslok smajna. Vera, Ja fucking animali, inta stat fajla għaltinna li vera t-boss u toqt waħħal fil-kelba, men. Kemmu d-demet. Zibbelu. Għallu met n-boss ninten jena. Dal. Ma vera t-bosser l-abrat
il-klip ibossu, U vera jintnu tal-klip. Il-klip tal-ostex meta jbossu jihdu għata. Iduru jgħoddu xammu x-zom ġara. Ma kurun xafu ġara. Għazinduna, għassi kollom. Labrador u koll. Jien għandi Labrador mix, dik straight ġibni għam misqallija u safeter. Un bat għanna Yorkie, zaħir. U bejnietom vera din kopja fucking imħasrin. Għandi l-inkwitta Kristu. Sib suf ma. Il-libba, Ġo posti strambi. U għandi ġo kullim kienu għalla mar rasek. True story. True story, u tara s-sufa tal-kelba mar ras. Di fej l-alla ġiet, men, nastija. Mis-serja ta' kullim kien jieġi s-suf taħħa tal-blit, men, it's fucking scary. Aħħar darba mort interview tal-net, men, kif rajt fuq il-kamera konni sufi t-tilli. Ija ma tistax, ta' attent, jien bil-roller id-dara, xkullim kien iġi jisni, għalla xismu ta' jisni fluffy pillow. Minn daw tal-blit. Scary. Bellux. It's very bad, ġifiri. Inti u oħra li konna najd, li bdejt s-semmijin. Li semmejt l-ewel naħseb di. Li darba inti vera relax. Tidher ħafna relax u chill. Tidher inti persona friendly. Friendly. Imma naħseb u għatilna ġili għalajt xebba ta' Kristu. Ej. Spiegħana naħx kien għeddi, tista jow. Ma għax nistaħħa fil-dettal. Whatever, U t-tabib tak il-muscle relaxant. Fost il-ħaxixa u ek. Fost l-affarijiet oħra. U ġili, u darba kontu għad podcast. Podcast, kont għandim bitċet. Uħat il-muscle relaxant. Abba joint, man. Kont miġu ħall-ostja. Jibt il-joint. U kont għarajt, mux ħazin. U poġġej bil-qeda, kienem salvu mallija. U kif dejnek l-għal 5 minuti, tetti l-liba kif jatħala. Għanu rukom naqra ġibna l-kret. Għana fħajitla. Da ta' meta kont l-Space Cake. Da tal-Space Cake ġiviri. Da kont maħta u kol. Le, di għallinna li tal-bas il-relaxin ta' stjabirkom għala t-tħawa. Temmem l-ħra medda u kol. L-ħra medda ġiviri. Ma erġa għaddaba. Il-video, ħana ma naqqa xismu għaw. Analizi. Bamada. Dak xkullu ma dal-viola kollu fil-kamra zej. Basar, fuq kamra sabiħa. Insomma. Mandra. U għat il-podcast men bdejt niġi iktar gravi, ġifiri. Mħassar, nsarbu bdejt naraz liġa. Tibqa nieżel. U bdejt id-dur lej Mirko, nejdu Mirko. Bro. Jgħat xara memma. Dur, rajt, tajb sejri, tajb. Oġbu x-xol il-Mirko. Għaddew xie 4 jew 5. U ċempelli għalli għanna problema, ta' Ma nistan xandar xej. Da Mirko għet minn dawk il-ħbieb li jħob jarak dbati. Taf xirrit najt, jgħalli ħafna ħbieb li jasti aktar ma jiraw dbati, aktar jihdu pjaċir jastja. That's what. Why make enemies when you have friends? I'm just saying. Definitely. U koll, aħna darba ġejna sandek sal-studio. Rajtu il-clips li tfajna u ek ġifiri. Xi 50 take. Ej, għax daddu. Insomma, minn nasija, ta' biex rekordjajna 2-minute clip. Ostja, kollu jitħaq. JD. Jena ħassart li men ma stajċ. Għax da joqgħod serju hekk. Ejwa, men, no. Jien ma nistax nifhem għala. Konna din, ma kellek tagħmel xejn, sa. Kellek kollox. Literalment, kieku ma konċem l-istess function kont tagħmel. Eżatt. Imma rrid bil-fors, toqgħod qudiemna u toqgħod titħaq u ġibna ħażin. Aħna din hemm nipprovaw nifiltaw l-istejjer u ġast missajjar ħaram. Illi ma kemm kienet żejda, ma kienet tajba. Però dakinhar ittilna li inti tirċivi xi messages sexy. L-losti. Dejwa, di tajba. U ta' di jiena maħruq malla. Eżatt.
Għaxin ħajkolli nejda, Sajan. Jiena naħseb iktar gustus minnek. Ma nafx. Imma jiena ħadd qatt ma bat li xejja għalleġ. Leġi, aħna qatt ma rċevejna men invitazzjonijiet sessuali. Xej, zero minn għand ħadd. Kien hemm waħda batit li għalet li nalaqlek il-bajt bitqieb kol. Passuf tal-kelb jitħol fil-postijiet it-qiegħu. Ġieli s-sib xinaqek. Xkullu kienu. Jiena x-xielu jgħaddi jek minn ġo shorts. Ġew in-nej għalik tal. Bax ikun hemm għaddej għaddej fl-arja u jkun jisu hekk. Kollok tmurru l-klinik hemm jgħallawlek il-ġebel. Limestone. Jiena ħanejli, jiena vera nixtieq nirċievi messaġġ li jgħid li nixtieq nerdalek il-bajt bitqiq. Batulna xi ħaġa. Denis. Dalton. Dik bitqiq b'kollox tagħmilha naħseb jien tagħmilha jien. Ġib li borza tqiq miegħek darbora. Dik Denis mhux bitqiq b'kollox naħseb jiena. Full on. Dakka darba qed tisemmi affarijiet bojot mal-parti darba start smajt storja ma nafx ma' min, ma nafx min kien insejt, imma niftakar li kont żgħir u kont ilu ħafna. U kien hemm waħda kienet ma' mara. Żewwa. U dana niżel għalih insomma we. U kienet ma nħaslitx. Ma kienet ma nħaslitx. Mela ħmira allura mhux Kella ħmira eżatt. Kella naqa. Meta tagħmel il-fresh pasta. Eżatt, jifdalek dak jibda jdellek. Diffiċli biex jinqala. Imma diffiċli biex jinqala, imma mbagħad jiġi jisu naqa flejki. Kella mbagħad għamlilha hekk, abadula. Temmaħula f'wiċċa. Għalilha da x'inhu? Dreaming of a White Christmas għalilha. Bella ħadja Għanna sefin abbenna xtella l-istokku da' U jiena xi nagħmel premura. Ej, wadin għamluha, importanti. Xi nagħmel premura. Tal-li aħna qatt marċevejna messaġġi sexy u provokanti u promiscuous fil-poddata li jmiss jekk tibatulna affarijiet sexy fuq l-Instagram, namlu faċli, fuq l-Instagram messages, aħna ħanaqrawhom live. Eżatt. So send away. Live. Messaġġi fucking sexy. It-top 3 ħanajdulhom u għandkom ċans tirbħu ritratt ta' Denis Dalton. Il-video li urietna. Nibatu. Le. Għandkom ċans xejn, just tidru fil-podcast tu. Għal-baz. Tamluna ħajja aktar cool, interessanti. Ġelluna nħosna importanti. Għax, vera nħosna. Jina biex fucking il-ċevijom sajan men. U tiġvi ħafna. Mux wieħed, men. Mux wieħed għettilna. Għalilkom Mirko, naħseb. L-letta tqiq għalilna Mirko, dik kienet l-iktar wahda gravi. Eżin mux dik bizġiet, ġaw iktar minn ġast wieħed. Which is cool. Konnet nitkelmu barra qabel tħanna li għatizom naqra ċertu diskors kif jgħidilhom għax jibżal jieħdu għalihom. Mhux hekk eżatt. Taf kif? Aw ruħi. Tarhom it-tfajla daw. Tarhom Once semmejt it-tfajla. Int għandek tatu. I love it. Tajba. Għanna ħafna ser fuq it-tatus ta' sajja. Inti għandek tatu fuq tal-ex tiegħek. Fuq xiex? Għandek tatu tal-ex tiegħek. Ejwa. Li x'kienet oriġinarjament? Le, mhux oriġinarjament, x'inhi t-tatu tal-ex tfajla tiegħek? Le, ma żomm, le. Inti għandek Għandi tal-ex għadu, wow. X'tagħmel? X'inhi dit-tatu? Nista' nara? Le. It-tatu tal-ex tiegħek. Mhux tal-ex tiegħi, fuq tal-ex naħseb tiegħi rid jgħid. F'ma sens. Int għandek femni ħażin mela. Fuq tal-ex tiegħi. Di. Dik x'inhi dik? Ġesu qed jixrob drink u jpejja b'ġojn. X'tangent differenti mod. Le, ġesu qed ipejja b'ġojn. Ma mhux hekk jiena nis ngħidilhom hekk. The dude. Ejwa dak the dude, imma nies ma jafux the dude. Allora qed ngħidilhom hekk.
ta' Taxi. Jiena smajt, ma nafx hekk ixer bin legend jew vera. Hawn min fuq il-pala ta' saqajh. Pinġal Madonna. Naf min. Vera di jiġifieri. Ejwa. Ħalli minn flok joqgħod jieda joqgħod isabbat saqajh mal-art. Silentu. Tkun jgħet waqt radio show. Fuq l-RTK! Jew radio Marija. L-luba l-kurja x-libel ħajjibatulna. Ħanejdlek, men il-kurja u mux kurja. Jena għandi l-ekleziafobja. X'għandek? L-ekleziafobja. Tibżam il-knejjes? Nibżom il-kleru. Inti. Naħna darba kenna l-dal-teacher. Illi da kien vera kollox kien teacher tal-religion tagħna tal-iskola. Kollox għajdli, ħonini, għajdli, imma nilek għax il-mulej juħsibek, il-mulej, kollox dak it-tip ta' ton vera kalmri u darba men. Badna, u bdejna ma kienx abtet lesson. U għadna nobsqulu fuq il-whiteboard u dax jimmar jikteb fuq il-whiteboard bada jizzelliġlu kollox bili nizel ma l-whiteboard ostja qabżit l-ostja dak is-santi ta' kolla jaqbat il-bibja. Isabbata il-xut jamen. Taf kif bellaħna menna minna ġimma biex fucking ġejna ftaqna ġimma. Sorry, sotto zero. Ma tajbin għadhom. Tajbin għadhom. Papala tal-biskof. Tal-biskof jena ħanoħda. Xieħdur ostja. Anyways, għamilna ġiviri wer l-alla, kien dakinar. Jastja Madonna ħalle, forsi jirida sajan nostja. Għandi tatu juħor mo. ċandek? Jodu jidu li jisu zup. Dik xabla. Għana għazzob ta' vera. Ona forma ta' zob, bro, ostja. Dik xabla, lemma. Ejja xabla. Lemma, hija tidelli xabla, ma ta' tintara. Għandi laqa tatu, stadi nejt it-tifla xajpinġi, il-dadi. Xinu? Nejt it-tifla xitridu jpinġi il-dadi. Ostja, vera, issa penġitlek it-tifla dik imma. Il-ghost. Il-ghost, vera. Jiena darba tifla mlit li smiley face għaw. ħat ritrat, kienet l-ewwel smiley face li qatt pinġiet iż-żajra tiegħi kellha xi tu. Skul għamlu ostja. Ħanagħmlu żgur, x'imkien rid nagħmlu? Rid nara fejn. Għamlu ma jdejk. Imma le ma idejja żejda ma l-ewwel. Ma xinti taf jiena. Inti tatu żejda ma jdejk le. Għandek tattoos you regret. Ma nagħmlek xi toqgħod tħabbeż Ma tħabbeż inti. To be fair, tattoos once tagħmilha, tiġi saqazza ta'. Jisek for you, it's really... Ma nafx, I don't have one. Jien għandi nofs kommaw, it's really... Tal-ħamalli tijek u l-esfejti. Xieħi tijaj, jumma Greek statues. Tal-ħamalli u tal-BMWs. Tal-Honda baxxi. Bis-silencer. Nice food. Rum pom pom. Le, ma daw, għamiltu dak dik bnejt, xina I love Greek mythology. Ila l-ewwel kotba li qrajt, l-ewwel movies li qrajt. U dak għajet ħanamel daw tliet statues, hemm tliet brothers, hemm Hades, Zeus. U fucking ta' fit-tattoos. Il-liba, x'il-liba jismu liħor? Zeus, Hades u Poseidon. Zeus, Hades u Poseidon. U għawek kont ħanamel xi demigods, għadim għamiltomx. U taka kont ħanibdijom jiena. Nkont għadiet nibat il-mara griega. U tgħid kemm ħassejtni jisnilox, qed nipprova nisħol ma' dil-mara, ħanajdilha ħamur nagħmel tattoos tal-Griegi. Nisħol ma' dil-mara. Ħriġt vera jisni loser, qed nagħmilha tapposta biex nimpressjona, I'm gonna get Greek tattoos, Steve, you know, vera ħarġet weird. Ma kontx għamilthom xi imma għamilthom apposta le. Le, libba m'għandekx ċans, le, imma it kind of played off a bit to look like that. Loser, vera. Loser, move, toqgħod tagħmel it-tattoos biex timpressjona mara biex tipprova tieħu ngħajka. Għallulna li inti ħatmur it-Turkija biex tagħmel snienek. Nixtieq nsaqsik għax solidarjetà miegħi. Jiena kelli snieni jisom twisties. Tiegħi jisom M&M's. Mhux gravi tiegħek imma sa. Le, li dax għalaj daqqawek. U tħassru li daw issa. Right. Fimt, meta mort biex namilhom issa talabni ħafna, u għed fuck it, kellim mur hemmhekk.
Għaw min jitla Turkija biex jagħmel xaru, per eżempju. Max, don't even try. Uwejja. Minix. It's fucking lame. Għamela, Namel il-suf ta' zobbi maħalik. Ismani, għax di skellimni għajna u sajan barra qabel tħanna l-podcast. Inti Malta għamiltom. Snini? Iva. Lima foxxillir-Irlanda, kem ġewk? Ommi kella li, dak ma ta' kont zaħir. Jina mandi xej, mandi xej kem ġo ħafna żgur. Kem kellek żmien int meta għamiltom ġifieri? 16. Kont għandna kif bdejt l-università. Baba, U baqgħu l-istess. 16 xeba kienet kissirhom li iktarhom, mi kienet it-tieni, mela fucking 7,000 euro. Konti għad ħażin, brother. Kont Rix, darba nġibu ritratt. Minni ma naħsibx li għandi ritratti ta' dak iż-żmien bisnini hekk. Vera? Għax jiena kelli il-baby tit ma waqgħulix, allura baqgħu li hemm. Allura snin il-ġodda kibru u sabu traffic jam qudiemhom. Allura ħarġu kollha hekk sideways u ġewwa u kollox. Ħessil talla. Għandi daw, impress li daqqa daw ġew lus. Sawa, issa jisom marlu, telqu. Le, xiew, jek ma tqax attent. U aħna l-familja tagħna għandna history ta' Patti. Da issa ta' ġifieri f'Marzu li għadda. U letteralment kont inċaqlaqhom wara li lajt it-taqa. They broke the root, they broke the actual thingy, ħeselu. U kalkolajna ħażina x'mbagħad issa skoprejt li għandi l-oħra wkoll. Tajba. Kem, insomma, ma naħsibx li. Għalhekk ħammur nagħmelhom it-Turkija. Ma Malta talbuħ prezz gravi, L-ostja. Talbuħ prezz gravi, bro, ma tagħmilhomx mennu, I mean. They're cheaper for sure in Turkey, ġifieri 100%. Ma mhux qed nagħmlu reklam imma wejja men li jitolbuk dak l-eluf tal-liri biex tagħmilhom Malta. Ma nistax nifhem Kemm pejab ħaxix Inti semmejt il-BMW. Inta apparentament għandek l-ewwel karozza li xtrajt kienet di jew xtrajt li għaddu bħalissa, li għandek bħalissa? Li għandi bħalissa, li ma waħda. Għandek tal-borom jew l-oħra? Ant għandek tal-borom. Tal-borom ta' Nancy. Ta' Nancy. Da xtara il-BMW li kella Nancy tal-World Marketing. U apparentament Talla jbirek, ġviri, armata s-saru homma, ġal-fatela xie 20,000 euro. Le. Iktar ma taħdimx mill-li taħdem. Iktar ma taħdimx mill-li taħdem. Kemm il-fatela flus. Le, ta' Nancy xej għadni sissa. Mela mux li, l-oħra? L-oħra, ejwa l-oħra. L-oħra, men. L-oħra xini? L-istess BMW. L-istess waħda disaster. Eżatt. Allora xiex mażomx waħda u tarmi l-oħra, me, xini l-idea? Naf bħalma ta' jkollok kelb difetta. Mux ħatraqlu. Għaddek raġu. Jien l-kom, t-nejza mejtkom. Għaddek raġu. Sorry. Ma mejt Skużala tal-berdin. Finti annimali x'għandek? Kelb? Pappagalli. Il-pappagall għallimtu Il-pappagall għallimtu xaħġa vera sabiħa. Isma, le, mux għalbu, le. Vera, mux għalmu. Zom. Ħanejda jendi, ħan labu għasejf, għaxina, as you all know, I'm the conservative one. Għax daw il-fucking tnej. Mela, da basically. Mela da basically Sajan għandu pappagall u basically kien jara ċertu dokumentari Sajan li daw id-dokumentari morru l-ura 1942. Far left. Bravo. Very well put. U dal-pappagall. Far left or far right? Far right. Jat komplix taħxija. Far right. Femu kien nies. You were sarcastic by saying far left. Issa. U da il-pappagall peress li kien jisma l-ħin kollu l-istess prepara l-biba u spun għara ġeja. Deutschland. Zom. Peress li kien jara ħafna da dokumentari, dal-pappagall kien kollu jisma din il-kerma. U dal-pappagall kien jara dan il-dokumentari ma' Sajan li spiċċa jolli jdejħ u jgħid Tal-bliħu. Immaġinaħ Adolf imma mux kelma bil-pappagall waqt il-marċijiet. Meta jisma' diska, tismaħħa diska Erika, timmarċja. Vera, għakxie ta' ma timmarċi, vera jew. Għamin biex nitħaqna barom, daw ġifil mux għaxda. It's funny pappagall jitallem dal-affarijiet. I mean, it's bad. Imma mux jek bis, men ta' intelligenti. Għazgull intelligenti, I mean. Intelligenti.
jitrikjak, jaljenak, ma jkunx jafek, ġifiri għoti ħakkek mal-għadġa biex tersaq leħ, un bat kif tmissu hekk. Jikdmek, ostja. Jikdmek. La, mull-leba. Mela vera nazzist, ostja. Ja, fuck il-leba. Mirko għallilna huwa li ukoll li huwa impressjonat kif hemm ħafna jisu VIPs li jiggustawk. Infatti qegħdin invitati daqt għand Joseph Calleja. Morna. Mortu. Mortu tiġa. What was it? It's cool. Ġivin inti xtejn li taċin n-immagina kienem vera high class people, xizzop, mord bit. Le, tal-ostja kien. Mord bit iq. Joseph ġifu Ta' mor ċorta. Ta' xol. Joseph ġifu l-program ta'kom. Ejja. And it went very well, correct? U vera gentleman, bnidem tal-ostja. Cool guy, jek, Joseph. U xmort tagħmel għandu, daka kien hemm xi ieħor kbir minn barra x'qalilna. Dettalji ostja. Kien hemm ħabib tiegħi xjenzat ukoll. Għamilna kienna sajjar pizza, laqwa pizza minn laqt kil. Joseph sajjar Joseph. Il-ostja minn. Dak fox kemm għandu qatt ma jistedilna. Najlek minn. għandu ma jistid. Fucking zaħħara l-għandu x'darba nġibuh. Ta' għadu nejku bih. Ġibilna pizza, sorry, sotto zero la zobna mill-likel tijak dakinhar. Joseph Calleja. Il-pizza sta Joseph irridu. Et najlek għaw, ta' vjera, Ostja jien ħatqat ma' vitani, jimkien ma' da. Jena jġili, insomma, le. Inti mort shows ħafna. Shows ta' xiex tal-Madonna, ta' moħx shows mordien. Mux fuq television, u Le, jena t-nejl, ma da mux fuq television jgħid VIP sajjarlu, men, jena għatma u Joseph Calleja, ta' it's no fucking joke. Sajjarlek Joseph Calleja, it's good, man. U ġiex għattu t-parlaw u għek ġiviri. Farit normali. U jemmen fil-ghosts. Jemmen kellu l-istorja. Esperienza, u. He had that shit ġiviri, he went through it as well. U anki per eżempju tkellem ma' pilot u kollu. Ġifiri li raw. Tkellem ma' pilots li raw l-UFOs għaddejjin ek. Jiena darba konti għatan siħbi. U l-għedi miex ċajta spunħa, għabat jitħaqqas nistanajt kelma Madonna. Jabbat jitħaq. Jien osti għandi dudu minn. Lek jitħaq. Taf kemm il-darba, naqbad l saħħu jirġa jitla fux kemm għandu minn. L-alien. Unitixju osti għan il-sofja ħa. Jena minnix sociable minn kif naqbatni, lek ma daw tip. Il-bess unem, nibda ħagħom. Ħankomplu għem. Mxiex minn t-sociable. Mux minn is-sociable, tipo meta jistednu li ġo postijiet li jkunu high class u hekk men vera noqgħod lura ma mmurx. Ma mhux inti Joseph Calleja u xati. Ma Joseph Calleja ħabib tiegħi fim tipo nafu hekk u Kont tafu qabel jew you met him to the show? Għajna kont fenti jew ġieli darba mort rajtu darba. Umbat. Fen kbir ma. Għawija fen. Ma nisma, nitfa. Xi diska tiegħu. U tipo batilna u tkellimna u hekk u mbagħad aċċetta l-istedina tagħna. U vera ħadd gost li sirt nafu, għax vera bniedem ġentlom. Tal-ostja. Imma eżempju jekk jistidnuni x'imkien biex imur jien naf. Xi gala dinner. Insa fucking. Ma tmurx hekk dak tik li kollhom jisom tliet tifriket u dawn affarijiet. Jien bidin ieħor minna. Wara kemm hekk it-tija għaddej. Bl-eskargot, ħata għanni jillabu. Ja, kalla jek naqbat il-furketta u s-sikina dejjem naqbadhom ħażin, ġifieri. Ostja għet minn dawk inti li ma tafx li s-sikina fuq il-lemin u x-xellu. Fucking idea. Isma, inti, di nishtiqna, sorry, di kemem, fix għedin aħna spu? 1 hour, 7 minutes. Mela prepara l-1 hour, 50 minutes, għara ġej. Sajan jemmen f'xaħġa li nara fucking bullshit. The law of attraction. Diki. Illa what a bullshit fucking ostja belief. Xini l-għu I'm not sure, I don't know what it is. Mela, ħantilek in a basic, very basic explanation. Ħan nismatijak, mbat nismatijak. Le, ħajaqbel mija jaxidej. Law of attraction, law nis nistan semmiħem dal-video illi I'm sure you've seen it, you know, rajtu, fucking post-comedy għali, jabris per kollu, sajja, ġitu ġadik. The Secret. The Secret? The Secret, wejja, kamon li jitkelmu għal-moment għat ninsa, imma kien hemm ħafna smijiet gbar fih.
The Secret fuq il-law of attraction, basically. M'għandix fucking idea. U jek ma rajx The Secret, ma rakit temmen fil-fucking law of attraction. Għax ma nsegwix affarijiet li huma mbarazz. Le, mux imbarazza għala The Secret, ngħidlek jitkellem fuq il-law of attraction jaqbel miegħek, jaqbel li teżistu dal-affarijiet, basically għadi. Skont kif? Jekk inti, per Għalhekk eżempju, għana għaza. jekk inti per eżempju, taqbad għal-kas, per eżempju, Jim Carrey għamela dijajt. Illi qabad, nsejt eżat kif kienet ta' Jim Carrey, jaqbad $10 kienu, jew xaġek x'kienet. U Le. qabad ċekk u kiteb fuq. Kiteb jo fuq. U kiteb 1 million fuq. U ħalliħem fej jissodda hekk da. U kull filgħodu kull meta jqum jaraħu joqgħod joħlom illi dejjem ikollu 1 million. U da fl-aħħar mill-aħħar irċeva l-1 million check. That was law of attraction. Illi da irnexxa fil-karriera tiegħu u ġeva l-1 million check. U jemmen illi dik il-1 million check waslet għax għamel dal-fucking check fuq il-komodina. Like motivation. To say, yeah. That's essentially what it is. Jena għalija. Exactly. Le, għalija mux ekkieda. Law of attraction mux ekkieda. Jisa għet li għafkul. Jena naraħħa motiħor differenti minnek. Per eżempju, kunem blood types that attract each other. Minnar ma jkunu jafu. Fim xerit nejlek. But still scientific proof to this, man. You believe in blood types, ġifiri that they attract each other? Hemm studju fuqha li eżempju ikun hemm xi percentaġġ fej il-blood types ikun iktar kif naqbad ngħidlek attract. Imma x'għandu saqsam żomm mal-law of attraction. Ġifieri di spjegali għax huwa d-dabba jisana mystical il-ħaġa. It is mystical. Spazjuża. Eżatt. Le, ikun hemm ċertu affarijiet pereżempju where they intertwine. Fim ċerit ngħidlek. Le, ma tantx, tkun aktar elaborata. Meta jkollok il-building blocks, waħda tħoġġu l-oħra, dawk law of attraction. Wejja, xaddu xaqsam, sajja los jek jina nibni li di da xifer jitħolaw ġew. What the fuck is law of attraction? It's fucking physics. Mux tifhem il-kunċett. Mux. Xkunċett? Għalek, Ara, ħan fehmek. Mela. He's looking really deep in it, Le, għax ma nafx kif ħanpoġġija. Isek inti qed tgħid per eżempju mhux għaxina rrita nsib parking u nsib parking. Imma that is one of the law of attraction. Għax dan ekket. Le, mhix dik, men. Ikun hemm ċertu affarijiet fejn jimmeċċjaw u jkunu ma jafux xulxin, eżempju ħaġa daw ma jafux xulxin, imma jitlu xulxin. Fim ċert ngħidlek. And they go exactly, and they fit exactly. So per eżempju soulmates. Soulmates, eżempju. Dat tip ta' affarijiet. Ma jekk jiena jkolli l-istess humor tal-mara u noġbu lil xulxin, that's not law of attraction, it's something that it's normal. Law of attraction ukoll? Le, mhux normal. But there is nothing mystical about it. There's nothing paranormal about it. Anki li qed nitkellmu jiena u inti wkoll paranormali għalija. Ukoll stramba l-ħaġa. Jien ħanibda l-mushroom sala b'żobbi. Zob. U ejja, mhux ovvja li stramba din nitkellmu. Għaliex stramba, x'inhi stramba? Kollox koinċidenza kif jista' jkun ġejna hawnhekk. Jiena nemmen li kollox koinċidenza. I believe, finti temmen li shit is meant to happen sa ċertu punt. Sa ċertu punt. Jiena nemmen li minn A sa Z d-dinja ġiet kombinazzjoni. Minn kollox, għax missieri qabel ma ħex għal ommi kil-pakket twisties. U xija dak il-ħin, xija dik is-sekonda, kollox kombinazzjoni u ma fsidx Allaw bas qabel unġaba blezat. U bekk ġejt jiena, kieku dak il-pakket twisties id-deċida jieħu tasties floka, l-istorja kienet tiġri kompletament differenti ma konċ noħroġ jien kif jiena. Jienek nemmen li m'hemm xej. Però, speaking about law of attraction, I do believe li anyone is capable to reach whatever heights they want to reach. But that's motivation, it's obvious. If they believe it enough. Xvedi li jagħmel Jim Carrey li wadda pil-ġismu hemm. He just kienet spark biex hu kull jum jgħid ejja. Let's get it. But that's motivation. Per eżempju, dik ma taħdimx jiena li nipprova biljetta Super 5. Imma di għalek, isma' differenti, forsi nixxi tigra u noqgħod niġri biha jiena. Kieku tixxi triga, alla l-ewwel tigra minn kollha il-bol annimali ma tantx għandek għalek history tajjeb, aħjar ma tixxi tigri. Jiena li hawn min jemmen pereżempju li anke pereżempju joqgħod jaħseb
Per eżempju, kemm li ma naraħ il-Max, strollallu Max, tejt għadu per eżempju ma sendi u hekk u joqgħod u badda għadha fil-għaxija jaraħ law of attraction. Għamin, jgħid li dik law of attraction. Vera? Issa. Iktar nara ħastra mbagħad tkun qed taħseb fuq xagħtu jċempillek. U hija. Law of attraction. This is all Kull meta tkun intertwined. diħel taħra tara JD. Eżatt, fox kemm Imma u qed jaħseb illi strabba xi titkellem. ċempilli xi darbta qed nibat fax. Imma qed jaħsbu sewwa li waqt li qed jaħseb fuq Max u hekk u raħ fil-għaxija l-ostja law of attraction. Kemm il-darba sennejna l-Joseph Kalleja? Jekk ma jċempillek xillum, fejn il-law of attraction? Iż-żob, mela meta tiġri law of attraction, meta ma tiġrix, ma tiġrix. Mux għalek, eżat, le, diġinek, jen għandi Dik kienet stramba, kol meta nkun ħana bat fax. Il-mara ma stax ngħid li temmen, għax mux ħaġa temmen, imma hija għandha ħafna tal-horoskops. Il-horoskops. Xej. Ma temminx fil-horoskops. Imma, zomma, xie mbagħad titfa' li naqa reasoning, which nejdra isma' if this happens, mela it can be proven. U kieku vera kieku hemm xi cosmic joining kif qed tajt inti, għax temmen li it's all about energy, u jekk inti skont meta int mitwielet il-qamar kien post, allura d-dem tijak kienet jivvibrate jamot, u she doesn't believe it, imma she doesn't exclude it. Għax tinsertat ħafna nies minn ħajjita, minn jgħad dal-ċertu star sign, id-liba. Ma jmurx tajjeb maħħa. Kull mi jgħad pali, maħħa dajem mar tajjeb. Allura there were certain things in life that pushed her towards making it plausible. Ħanamlu hekk. Jiġifieri, it-tfajla tijak ma teskludix illi jekk per eżempju ma tmux tajjeb mal-Capricorn, in-nies kollha Capricorn fid-dinja imorru ħażin magħha. Kollha! Fid-dinja kollha ostja! Jekk ngħidilha jena, ma stax ikun għax kieku. Imma le għax imbagħad skont fejkinu l-qamar u l-stilel dik istess sekonda. Ma nafx għamil żmien, madonni. Għax men di bħal tal-flat earth, jabdu jġibolok id-diagrams u zobbi u teatri. Ma tgħidlix li int flat earth, era? Le. Għax wadbek il-barra bid-daqqa sieq ġifieri. Le, men. Das kemm niġġieled magħhom dinja tonda, men. L-unika ħaġa li niġġieled magħhom fuq għax id-dinja tonda, żgur tonda. Eżattu, le 100%. Imma inti l-istess ħaġa bħal tal-flat earth, iġibulok diagrams u losti, ma iktar fid-dettall u hemm ħafna iktar nies jemnuha. Eżatt. Mux għedit. Jien tafx nemmen, eżempju. Jien nara dil-ħajja jisni dinġo GTA. Ek li we're a computer game. Taf li hemm nies li jemnu li ek li. X'ħat ivvinta sa. Għax aħna kollna electrics. X'inhi? This is a good. Jekk hemm il-parallel universe. Hemm fejn tmur. X'hemm parallel universe, man? Fejn hu l-parallel universe? Għaliex tagħmel. There are more than one universes, hemm ħafna universes. Tista' tmur reverse u forward fejn trid. Vera. This is literally, this was found, le? Ismentom jaqaw, ismani, bdejna diskussjoni fuq drog, intom spajkajtu l-drink. Għaxej jgħajtu l-alla, ġifiri, x-parallel universe emmen? Fejn u l-parallel, x-universe parallel emmen? Titċek. Blipja. Xer, ejt l-ċunu l-parallel. Imma, ħadem il-ba, jek tamelek, kara, jek tamelek. ħatara il-motion, ħataraħħa isa. That's because our fucking guys ma jleħqux mal-frame rate. Dik minn hemmhekk ġejja dit teorija tal-parallel universes. Ne, ma daw tal-parallel universe xjentisti ta' jagħmlu ta' shit, man. Mhux sajjan il-furnar. Mhux sajjan il-furnar pejjeb. Fej ix-xjentisti jemnu bil-parallel universe Max iqaf għannejk. Min? Li ma xjentisti jemnu? Mhux jemnu. Theory of relativity mhux xi ħaġa fuq on this case it is għajn bisejjed Einstein theory of relativity. This is what he's saying, time travel.
actually ħareġ bi premura li hemm chance There is no li time travel is plausible. Time plausible, ostja! Jekk itmur. Għalissa le, m'għadix, mhijiex bħalissa. Mhijiex It impossibbli hasn't been bħalissa. founded. This podcast is virgin. Allura ma tgħidx li teżisti, jekk Le, m'hemmx mhux qed provi. ngħidu li teżisti. We're not saying li teżisti, għedna Hemm him ten possibilità. li hemm chance. Ix-xjenza kif ġiet miktuba tgħid li hemm chance. Dal-podcast musa noħorġu menna. Xed noħorġu ta' fucking mazzetti. Jien ma dix naqsam, orajt? Għalla del-konversazzjoni. Jena għalek nġib xjenzati. O xejja ħalluna. Le, vera. Hemm xjenzati li jemnu baffarijiet li they have beliefs. Jena f'xjenzati li jmorru l-knisja. Appuntu, Għana li jġil, doesn't- what the fuck, man. Eżatt, li xjenza ma Doesn't tagħmel make sens hemmhekk, issa believe it temmen jew ma temmenx. Imma għazom naqra, il-UFOs. Il-UFOs taqqat il-xjenza u r-religjon. Essaċ, yes. Essa, ċeħe, ma jisma jena nemmen li jem affarijiet, jena ma nemmenx li għedin waħedna fl-univers mux parallel, fucking Għalla univers u jed. Imma ġifiri, mux għalla Ma, ħares zo- il-kelma, jena impossibli with all this bloody fucking vast universe li għedin waħedna. Tifem, jena nemmen dil-bicċa xoħal, ġi UFOs, mux ovvja, I mean, it can be true, imma għadhom mux proven. Videos. Ija, men, mill-videos, sem tant videos li huma debunked li. Ejwa, ma sta, nara, ma daw CIA ħarġu bijom. No way, you are. Mux sajan il-forma. Sajan il-forma. Xħadejt. The most exciting part of asking how many universes are there is that there isn't a correct answer yet. Multiverse are theoretically possible within our understanding of physics. The way physics has been structured and has been taught to us, it's possible that that there are more universes than one. It's possible. Il-mod kif għamlu l-physics, just ovvjament għadhom ma sabux it-theory behind it too. You can't exclude it. You can't exclude anything in life għax until it's proven, jekk erbat jem oħra xjenza tipprova. You can't exclude it, but unless there is proof, you can't fucking say it exists. Daħħal subaj agreed. fil-kustat. Eżatt, mux ovvja, bro. Ija ovvja. Ovvja. Titkun. Inti, you are 100% sure li jeżistu l-aliens, 100 fucking Ma neċ li wara li jani. U le, whatever. Xinu ma? Jew aħna mill-passat jew aħna mill-futur. Illa, let's getting worse. Le. Aħna mill-passaġ ġifiri, aħna mill-futur. Jien nafu jista' jkun hemm infinite possibilities. Jina kull jom immur noqgħod qod nifakja fuq il-mewt. Vera ħażin dal-aħħar tiġi li wista spiss. Noqgħod men, tuqqanix ħażin. Le, noqgħod nimmaġina li l-nifsi. Mhux jgħat li l-nifsi. Mhux jgħat Out of body experience. Le, laqqas out of body. I imagine myself not continuing. U nħoss biża ta' ġewwa. U dik kważi kull jum tiġri, nixkem nifakja, mbagħad noqgħod ġeri ħon ninsa. Imma vera nifakja, vera tiġri ta' spiss. U vera nixtieq li fucking nemmen. Fallaw f'Ġesu jew f'xi That happens to reliġjon. everyone. Il-liba kemm nixtieq nemmen ostja, imma ma nemminx. That happens to everyone. Meta bniedem The ikun afterlife. viċin il-mewt u jibda jaħseb fuq daw l-affarijiet. Kun wasal, Kemm hemm fil-kont ostja kun ta' laħaq skada. dawk naqsmu bejnietna. Insomma, toħdilna l-mara tiegħu ostja xi ġwirt. Ju miskin bejn. Le, vera baħda. Pero meta bniedem ikun qed jaħseb fuq daw l-affarijiet, ovvjament l-affarijiet iżbih li ġok f'moħħok li inti you die and you go to heaven. I wish, Ovvja, vera nixtieq ostja. Temmen bil-ġenna u l-infern int. L-infern biex diġadi fl-infern Għandek ġeħlos. raġun, fucking dal-podcast fucking infern ġibtu ostja. Mux qoddim il-forn nkun. La nilabu jew. Vera nixtieq. Jiena ħaġa waħda ħanejt tal-love attraction ibdejt inti. Meta kon żgħir niftakar kon nagħmel żmien naħseb li żobbi ħajikber. Qatt ma kiber men. Dejjem ikber żgħar baqa. Anyway, Pal daw kaw kienu jorbtu l-ġebel. eżatt. Mela, sajjan għaxilna nparlaw ostjajjejna. Għanna loba, ħanalqu b'loba ħana. Aħna, soltu namlu daw l-awkward questions man nies. Ma minnix miegħekom ma' Denis, għanru kif immorru għax
lajna xi complaints li din kunu boring, dejjem l-istess ħaġa. Kemm intom antipati. Ux, kemm għandkom noqgħod nagħmlu daw x-xogħol biex inferħukom u toqgħodu tiġuna bil-liba. Imma insomma. Iba kemm tajba dik il-biex. Iwa tajba ħafna kienet. Imma fatti, insomma minna logħba. U d-logħba jisimha Tree of a Kind. Fej jiena ħantellalek, jiena aħna, ħantellawlek 3 ritratti fuq xulxin u xogħolok huwa li ssib the odd one out. Jew tgħidli jew the odd one out jew it-tnejn li huma correlation. Imma waħda minnhom is the odd one out. Does not belong. So ħanibdew hawnhekk. Allura għandna enti, għandna mara Azjatika xieħa u għandna pirana. Issa tittejdilna lim taħseb hija l-odd one out u għal xiex. Il-pirana. Il-pirana għalfej. Għax teġġol il-ma jille. Teġġol il-ma jille. Għandek żball. Biex nkunu hekk, l-odd one out edha il-mara xieħa għax ibbis bla snin, tnej l-oħra għandhom snin tista' tħaffer it-trinek bihom. Sawa? Ġifieri dak, issa. Dana it-tieni wieħed għandna restaurants, speċifikament tista' tgħid restaurants tipu hawn Malta, hemm baby, għadu tifel baby żgħir li qed bir-relax u hemm Rocco Siffredi, pornstar, qed jagħmel l-aħjar xogħol fid-dinja. Lim taħseb huwa l-odd one out. Restaurant korrett, imma għaliex. Le, x'asma, le, mhux ir-restaurant, sodani. Għaliex ir-restaurant konta taħseb li l-odd one out. Għajn, nafax wieħed jaħxiju. Mbagħad jista' jkun hemm xi accident. Jista' jkun hemm xi accident u jiġi l-baby. Farna fil-film ta' storja. It's a good. Għajdlu għala. Il-punt huwa li l-odd one out huwa l-baby. Għax kemm Rocco Siffredi u kemm ir-restaurants, speċjalment restaurants sa' Malta, il-baby biss ma jafx jaħxi. Għax għal-burger 17 euro sar. Imma insomma, meċi. Jibba fintiex, ġetajt ġifiri. Għawek għanna cake, ġifiri t-tifel għet jonfoħ cake biex xamat fuqu. Blow job għaddej u pizza. Tamel differenza li pepperoni li? Le, ma tamel differenza. Pizza, just pizza. Any pizza in general, just the word pizza. Lim taħseb hija l-odd one out dal-kas. Naħseb il-xamat. Il-xamat? Għalfej? Dawk tinħara. Dawk tinħara, għaret, le. Sejjer ħazin ħafna, sajjan ġifiri. Baba, lax intinjorant. L-odd one out hija l-pizza. L-oħra l-pizza, għax tax-xamat, ovvjament xed jiġri fix-xamat. Et jonfaħan, le, mux għalek, għax tax-xamat għandu l-birthday xaktarx. U kem birthday, jek tkun mizzawweċ, kem birthday u kem blowjob tarom biz darba fis-sena. Darba fis-sena. Ġifiri, dal-kaz dak kien l-odd one out. Limis, sawek għana dak tri Aldo Moro jiġi? Il-Marsa. Naħseb, hemm Aldo Moro? Ej, Aldo Moro. Għandek traffic. L-antika di l-antika, għandek traffic jam, għandek siġar u balla ta' Stray Cats. Lim taħseb hija l-odd one out. Naħseb is-siġar. Is-siġar l-odd one out. Għax l-unika ħaġa li ma ssibx Malta? Eżatt. Ħanara. It's actually it was the traffic is the odd one out. Għax it-tnej l-oħra rari tinsertom. So yes, it was there. Eżatt, very close. Mank tates ftit radek tara Stray Cats Malta, ma tnix nara. Speċjalment jekk mhux dejħanut li jservi l-fenek. Is-sid. Tħdejta Chinese kont ħanajdlek. Limis. Di. Mela, għanna mara, ferħija, bxana nokli, għanna assolt militari u għanna kelb ferħanet jirxri pudil. Il-kelb, Il-kelb, l-odd one out? Għala rasib. Efem, tinsa d-dawar il-kalzetti tkun jisek sejra l-battalja. Le, ġajna, as wahda maqtajt. Għastja kemm tħazzi. I verovja li il-mara, l-odd one out, dal-kas, għax minnom kolla i-biz tista tagħmel 7 tiem bid-dem ħirex non-stop u ma tmutx.
Għadder għal-bo. Jien ma konċ nafhom daw, bro, jiddaw ġodda li, daw tfajtom, li qabel biex narom. Le, di sorpriza ħelwa, sorpriza ħelwa. U by the way, period ma sibx li dum sabatije, mena sib 5. Jista, between 2 to 7, għamilt riċerka biex ma naqxannek. Tajba, mek. Mela, issa di l-aħħar waħda, għanna Lili fuq il-toilet, kittara fuq, għanna l-pastor Gordon Manche. Tiddi għamil xilab. Aħna, le, xlibel, le. Mem lebda libel fih da. U hemm JD Patrick jgħat fuq show, jgħat guest fuq show. Li mu l-odd one out dal-kas. Hemm JD jgħat parla, Manche jgħat parla u jena jgħat fuq toilet jgħat koko. Naħseb JD. Għaliex? Għari? Għax dawk it-tniet jitqansħu. Aħba pala, Għataħħa! Vera tajba, għatajba. JD, għax jiena għax jitnej l-oħra ħreċ il-ħara minn ġoviju. Tina! Il-sjaqataħħa, proset, mazajjar. Aħna nasib da, kemm għedin spoon xi 120? U l-oħba ħafna. Il-witch talla, dana soltu 50 U minutes. l-oħba, jena fi xaħamur norqot, biex għed nifilmjaw fil-axija, nafija, Għadda xarna kien xidi kollok ta' ma t-xi ġifiri, biksibek Somma, noqdu sassijata bil-lej. Għada flash għan appuntament aħli għand il-banka. Għanna l-banka, daħna. Nitfaw il-daka, għu. Nesa, il-liba kem tinsa Liba spoon. spoon, tinsiex ta' Anyways, Ejja. guys, that's it for today. Thank you darbohra lil Sajan. Thank you lilkom. Morru follow jawħ fuq il-socials tijaw għandu l-podcast Sajan Kas. Plug yourself, għati plug. Sajan Kassar podcast. U għanna page oħra sekundarja nixbru rapporti. UFO kuntat Malta. Ejju, għalli bi għadi. Very good, very good. Jistaw jisibu kullimkien? Ejju. Facebook, Instagram, Twitter u koll. Twitter, process, Twitter guys. slow, Twitter Malta mejet. Twitter, ġizzoftak Twitter. Għaw Malta xej. Sekibla, laqas taf xinu għaxek, sissa għasadu Twitter. Għaw Malta vera xej. Imma insomma, thank you very much l-Sajan tal-liġi għaw għall-stedina ta' għana ħadna pjaċin inkelmuk Sajan, brother, very, very good to meet you and good to have you here. Tinsaw xie follow fu socials kolla, Sajan Kassar podcast, sponsors? Sponsors Sotto Zero, li ħadu xsibuna b'naqra goodies mendi tal-biskof darba li ġeħan il-ġibna kolla minna. Easy. Nasib il-kafe u l-goodies dal-affarijiet. L-Olympus Music li ħassibna l-audio, għanna Rodecaster Pro 2, il-Shure Mics, Rode Stands u da kollu li tisimawna f'widnejkom bieħ. U A to Z Electronics li ħassib il-tech u l-air conditioning u Vibe FM li jihdu xsib li jħostjawna l-kull botta dal-li konna. U kuf ukoll il-Surgent 195 li jietawek jidħol għal Sajan. U koll ma ninsawx il-rafori sabib tana Matt_photography jew dash photography minn ix-xed fuq Facebook. Għandkom bżon xaġa dwar il-foto. Dash jew Matt-photography fuq Facebook, Instagram, jisibu kull imkien u koll. Jihdina retratti jaw biex nkunu nistaw nidru naqas bieħ. Xasib sajna, xana għana korroħ dawa. Nitflola competition. Jiġborna naqa. Guys, by the way, tinsewx u koll, relax, għan kompli. Le, bro, etnara il-full English chat, man. Kem xie 6 million? Sija, 1797 messages, man. Le. Għanna l-patruni tal-imġinen, man. Għandhom chat bejnietom fuq WhatsApp, jek titħol kelmuna għandaħlukom, ġifiri, it's going crazy, kon nibnu komunità sabiħa. Għanna Patreon, għanna social stana, tinsewx, Facebook, YouTube, Instagram, edin kullimkien, @bytobacon kullimkien, TikTok edin getting some pretty decent numbers. It's beautiful. Thank you very much tal-appoċ, tas-sosten. Guys, niltaqaw il-darba li jmiss. Thank you very, very, very much. Sayan once again, guys. We catch you next time, yes? Thank you, Aleikum. Ciao, ciao, ciao.